Fl-ewwel sibt ta' Lulju filgħaxija aktar minn 1300 persuna telgħu fuq l-għolja ta' Ammar għal dak li ġie deskritt bħala avveniment uniku f'dan il-post. L-anfiteatru li hemm fuq il-quċċata tal-għolja laqa kunċert mill-kor Awċi Skola Cantorum Jubilate li fl-okkażjoni tal-25 anniversarju mit-twaqqif tiegħu ippreżenta Requiem for the Living tal-kompożitur kontemporanju Amerikan Dan Forrest. Mal-kor immexxi minn Maruxka Attart ingħaqdu Kor Malta l-Orkestra Sacro Monte minn Varese fl-Italja. Atmosfera unika ġabret flimkien ġenerazzjonijiet u nazzjonijiet differenti li flimkien assistew għal premier ta' dan ix-xogħol ta' Forrest. Forrest stess bat messaġġ għal din l-okkażjoni fejn qal li jinsab kuntent li l-mużika tiegħu taqsam l-oċeani u tinstema' f'pajjiżi differenti. Apparti x-xogħol ta' Forrest ġew interpretati wkoll il-Palladio fit-tliet movimenti ta' Karl Jenkins u Immortal Bach ta' Knut Nisted. Palladio tmexxiet minn Riccardo Bianchi li huwa s-surmas tal-Kor Nazzjonali, Kor Malta u tal-Orkestra Sacro Monte. L-Immortal Bach huwa arranġament partikulari fuq korali ta' Bach li tkantat taħt id-direzzjoni ta' Maruxka Attart. Id-direzzjoni artistika kienet fidej Stefan Attart li huwa wkoll il-fundatur tal-kor. Bl-aċċess għall-għolja huwa minn triq waħda wieqfa kienu bosta dawk li ħasbulu kmieni u gawdew ukoll inżul ix-xemx f'ambjent li jiġbaħ lil pittura naturali mill-għoli b'eqreb binja s-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu u mbagħad diversi rħula li jiffurmaw lil Għawdex fosthom l-Arb illi fit-tmiem dik il-ġimgħa kien qiegħed jiċċelebra il-festa titolari.